Il-kunsillieri fisem il-Partit Nazzjonalista se jkomplu jpoġġu residenti fiċ-ċentru tal-ħidma tagħhom hekk kif għaddejn biħġarhom il-preparamenti għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali li se jsiru f'Ġunju tas-sena d-dieħla. Dan ħareġ waqt il-laqgħa li saret bejn numru ta' kunsillieri lokali laqgħa organizzata tnejn filgħaxija fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u li kienet indirizzata mid-deputat tal-Partit Nazzjonalista Chris Sajt, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, kif ukoll mill-Koordinatur tal-Kunsilli Lokali fisem il-Partit Nazzjonalista u Kunsillier fil-Fgura Charles Bonello. Waqt il-laqa kien hemm preżenti wkoll diversi sindki kif ukoll minority leaders fejn ġew diskussi bosta temi li huma ta' sfida għal ħidma ta' kuljum tal-kunsilli lokali. Fost oħrajn kien diskuss l-aħħar dokument li ġie ppubblikat dwar ir-riforma fil-qasam tal-kunsilli lokali fejn il-bżonnijiet tal-lokalitajiet mhux qed jiġu indirizzata għad-detriment tar-residenti. Barra minn hekk ġiet diskussa wkoll il-ħidma li qed issir dwar il-preparamenti għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali kif ukoll tal-MPs se jsiru fit-8 ta' Ġunju tas-sena d-dieħla fejn hawnhekk issemma l-importanza li l-kunsillieri jkomplu bl-impenn tagħhom ħalli r-residenti jibqgħu fiċ-ċentru tal-ħidma tal-kunsilli lokali f'pajjiżna.